Għaqdiet mhux governattivi u santwarji tal-annimali bejniethom ingħataw is-somma ta' 20,000 euro biex iwettqu proġetti għal ġid tal-annimali. Din hija nofs is-somma mwiegħda fl-ewwel skema tal-Animal Welfare Fund bin-nofs ieħor jingħata meta jitlesta l-proġett. F'konferenza f'Tomazina Cat Sanctuary, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodrik Galdes fakkar li l-fond għall-2015 tnieda f'Settembru li għadda bit-total ta' 40,000 euro. Somma li għall-2016 se titlaq għal 50,000. Fost il-proġetti u inizjattivi li għalihom se jkunu dedikati dawn il-flus hemm il-provvista ta' mediċini u ikel ta' kwalità, servizzi veterinarji, tiswija ta' qtates ta' triq, tqejjid ta' madum, soqfa għal numru ta' kennels, vaċċini u first aid kits, ix-xiri u installazzjoni ta' extractor fan, gadgets u manutenzjoni oħra. Tkellimna ma' Roslinda Ġus mill-Association for Abandoned Animals li spjegatilna kif kull mument ikollhom mal-85 kelb, ċiklu kontinwu ta' ġbir ta' klieb mit-toroq, kura u adozzjoni fid-djar. Aħna dawn l-ikbar żewġ ġieħ ta' ras li għandna fil-fatt il-vet bills u l-mediċina ġifieri li ngħatajna dawn il-fondi għall-inqas ħanimxu pass kbir il-qudiem. Min-naħa tagħha Jane De Bono qaltilna li Tomasina Cat Sanctuary jilqgħu jagħti kura lil iktar minn 300 qattus. Spjegatilna il-proġetti li dan il-fond se jiffinanzja. Barra il-vet ġifieri u l-mediċina applikajna special food u applikajna l-cutter hemmhekk jekk tinnota għax l-ilma qed jaqanna ġewwa. Allura għandna bżonn cutter biex jarmi l-ilma l-barra inħabba x-xita. Is-Segretarju Parlamentari Galdes faħħar il-ħidma sewja li jwettqu dawn l-qdiet filwaqt li saħaq dwar il-bżonn li nrażnu l-mentalità li l-annimal ikun sabiħ biex iżommu biss meta jkun żgħir u nsaħħu l-kultura ta' rehoming, jiġifieri li annimal ta' triq jew abbandunati tinstabilhom imħabba f'dar.